Il-ħadd l-ewwel ta' Ġunju l-Partit Laburista se jorganizza maratona ġbir ta' fondi. Din il-maratona se tfakkar it-30 anniversarju mill-ftuħ tal-kwartieri tal-Partit Laburista fil-Ħamrun fit-28 ta' Mejju tal-1995. Wanjus tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid McKay fejn min-naħa tiegħu semma affarijiet differenti li se jsiru f'din il-maratona fosthom Open Day fejn il-pubbliku jista' jidħol fost oħrajn fl-uffiċini tal-mexxej u tad-deputati mexxejja. F'din il-maratona se nkunu qegħdin naraw għall-ewwel darba dokumentarju esklusiv li se jsir hawnhekk ġewwa il-kwartieri nifishom dakinhar tal-ġbir ta' fondi biex jitratta wkoll l-istorja id-deċiżjoni li kienet ittieħdet fl-1992 biex propju fil-1995 infetħu ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Kulħadd jaf illi ma kienitx deċiżjoni faċli, kienet sfida illi deret impossibbli. Partit Laburista kienet jimmodernizza ruħu dak iż-żmien meta bena kwartieri ġodda, bena Super One, it-television, ir-radio, bena l kulħadd biex immodernizza